A View from the Bridge. Id-dram klassiku ta' Arthur Miller prezentat mill Masquerade Theatre Company ma' Teatru Manuel. Kritiċi deskrivaw id-dram bħala lenti profonda li tixtar il-ġustizzja, l-identità, l-immigrazzjoni, is-soċjetà, il-kuraġġ u d-djufija tal-bniedem. Il-kol karatteristiċi universali li baqgħu relevanti u jibqgħu relevanti anke 70 sena wara nkitab u d-debut ta' dram. Fuq livell bażiku l-produttur Anthony Bezzina jispjega kif id-dram jirrakkonta l-istorja ta' Eddie Carbone u kif il-ħajja ordinarja tiegħu tisfaċċa f'ossessjoni, ħejra, dwejja, tradiment u emozzjonijiet miżawda insigurtà u dieqa. Arthur Miller kiteb din il-play kellu viżjoni il-bridge tfisser li jara xi ħaġa minn fuq u hemm layers oħra ta' argumenti li kif kulħadd jidentifika ruħu minna. Il-produzzjoni għandha direzzjoni ta' Jean-Marc Caffa, Rochelle Gatt bħala direttriċi tal-moviment, xenografija ta' Idrim Mamo, kostumi ddisinjati minn Simona Mamo u soundscapes ta' Matteo De Paris. Id-direttur jgħid li d-dram ser iwassal lill-udjenza interpretazzjoni fiżika, interpretazzjoni li turi emozzjoni profonda u tensjoni f'ambjent viżwali u dinamiku. Trying to find layers to the script, whether it's in the aesthetic or in the movement or in the actual text. A View from the Bridge ser titella fit-Teatru Nazzjonali Teatru Manuel, il-Belt Valletta.